Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena, Ġwanni, rajt anġlu ieħor tiela bis-siġġiel ta' Alla l-ħaj min-naħa tal-Lvant u bil-ħenoli għajjat lill-erba' anġli li lilhom kienet ingħatat is-seta li jagħmlu ħsara lill-art u lill-baħar. U qalilhom: Tagħmlulhomx ħsara lill-art u lill-baħar, anqas lis-siġar qabel ma nkunu stampajna is-siġġiel fuq il-ġbien tal-qaddejja ta' Alla tagħna. Imbagħad smajt x'kien il-att tal-issiġillati, 144,000 is-siġillat minn kull tribù ta' wlied Iżrael. Wara dan, ħarist u wara kien hemm kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda minn kull ġens u tribù, minn kull poplu u lsien, weqfin quddiem it-tron quddiem il-ħaruf, lebsin il-bies it-twal bojot u bil-frijej tal-palm f'idejhom. U għallew leħinhom u bdew jgħidu: Is-salvazzjoni nafuha lill-Alla tagħna li qiegħed fuq it-tron u lill-ħaruf. L-anġli kollha kienu qegħdin madwar it-tron u madwar ix-xjuħ u l-erba' ħlejjeq ħajjin. U waqgħu wiċċhom fl-art quddiem it-tron jagħtu qima lill-Alla u jgħidu: Amen, it-tifħir u l-glorja, il-erf, ir-ratta ħajru l-ġieħ, il-qawwa u s-saħħa lill-Alla tagħna, għal dejjem ta' dejjem Amen. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qabad istaqsini: Dawn li għandhom l-ilbis twal bojot fuqhom, min huma u minn fejn ġejjin? Inti taf, Sinjur, għetlu jien, imbagħad qalli: Dawn huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u l-ilbiesi tagħhom ħassluhom u bajdwhom fid-demm tal-ħaruf. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Tal-mulej l-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għax hu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar wettaqa. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Min jista' jitla' fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdeħin da fuq qalbu safja? Min ma tax ruħu għall-fruwa? Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Dan ikollu barka minn għand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla s-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, araw bli ma mħabba ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu li Alla u tassew aħna. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis, issa nafu li aħna wlied Alla, imma x'sa nkunu l-qudiem mhux muri lilna. Madankollu nafu li meta hu jidher aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Kull min għandu din it-tama fih isir safi bħalma safi huwa Kristu. Alleluja, alleluja, ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom jgħid il-mulej alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu kif ra l-folol, tela fuq il-muntanja u wara li qgħad bil-qiegħda resqu lejh id-dixxipli tiegħu u hu fetaħ fommu u qabad ikellimhom u jgħid: Ħenjin il-fqar fl-ispirtu għax tagħhom hija s-salta ta' smewiet, ħenjin l-imnikta għax huma jkunu farġa, ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom l-art bħala wirt, ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebba, ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena, ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla, ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu li Alla, ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba fil-ġustizzja għax tagħhom hija s-salta ta' smewiet. Ħenjin intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jgħidu kull den fuqkom bil-gideb minħabba fija. Ifirħu u tennew għax laskom kbir fis-smewiet. Illum nagħmlu l-festa tal-qaddisin kollha. Leon Bloy, kittib Franċiż, baqa' famuż li qal: fl-aħħar mill-aħħar traġedja waħda biss sem li ma tkunx qaddis. Li tgħix ta' qaddis ifisser tgħix f'rabta sieħa ma' Alla. Meta ngħixu hekk ikollna l-vera paċi, imma trid ukoll ħafna kuraġġ. Fl-ewwel qari mill-Apokalissi, Ġwanni kellu viżjoni tal-fidili kollha weqfin quddiem it-tron ta' Alla fil-ġenna. Dawn huma dawk li jemmnu u ġejjin mit-taħbit il-kbir
Bħala nsara Kattoliċi, aħna nemnu li għad jiġi żmien meta Ġesu jirritorna fid-dinja biex jagħmel ħaq minn kulħadd u li l-mulej se jilqana għax inkunu hemm minna. Dan jimlina bil-kuraġġ. Isek taf kif se tispiċċa l-istorja favorita tiegħek, l-eroj ikollu jgħaddi minn ħwejjeġ ibsin u tal-biża'. Imma nafu kif ħatalaq l-istorja, allura maħniex imwerrin nafu li l-istorja tagħna għandha final tajjeb għax Alla il-feddej tagħna ġej. Dan ifisser li rridu noħorġu għanqna l-Kristu u ngħixu f'din ir-relazzjoni intima miegħu li għandhom il-qaddisin. Fil-Vanġelu nisimgħu l-qari famuż tal-bajatitudnijiet li jitkellem fuq id-doni kollha li nistgħu npoġġu għas-servizz ta' Alla. Il-qaddisin huma differenti ħafna minn xulxin u għandhom personalitajiet u missjonijiet differenti, imma kollha għamlu ħwejjeġ kbar għal Alla b'modi differenti ħafna. Santa Giovanna d'Arco mexxiet armati, waqt li Santa Teresa tal-Iżja għexet u kidbet minn ġo konvent. San Tomas d'Aquino kiteb volumi kbar ta' kodba dwar il-filosofija u t-teoloġija, waqt li Madre Teresa bdiet lill-ifqar fost il-fqar fl-Indja. Kollha nistgħu insibu modi kif ngħixu għal Alla u nħaddmu d-doni tagħna għalih u meta kull min jemmen jibda jaħsibha b'dan il-mod, insiru armata kbira. Fl-ewwel qari nisimgħu Ħarist u wara kien hemm kotra kbira minn kull ġens u tribù, minn kull poplu il-sien. Aħna maqudin ma' dawk kollha minn madwar id-dinja li jħobbu lil mulej kif inħobbu aħna u nsiru familja waħda ma' kull min jemmen, kull imkien minn żmien twililu sal-lum. Allura nistaqsu, Ġesu, x'jixtieq jagħmel permezz tiegħi għax dik hi l-persuna li rrid insir, il-persuna li għandi nkun, u jew ma nibżgħux għax aħna diġà nafu kif ħadd tispiċċa l-istorja. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!